5 bajjiet ġew identifikati bħala 5 żoni ta' għawm għall-annimali. Dawn jinkludu 3 f'Malta u 2 oħra fil-Gżira ta' Għawdex. Lan ta' dawn iż-żoni usa biex kemm il-familjari kif ukoll il-klieb u l-annimali jkunu jistgħu jgawdu l-baħar fl-eqqel tas-sajf flimkien mal-kumplament tal-familja. U għalhekk parti minn dawn il-bajjiet se tkun żona dedikata għalihom. Il-5 żoni ċertifikati bħala adegwati għall-għawm tal-annimali jinkludu r-ramlet Ortin fil-Mellieħa, ir-ramla ta' Witmusa fiċ-Ċirkewwa, il-Bajja ta' San Tumas f'Marsa Skala, il-Bajja tal-Qbajjar fiż-Żebbuġ u Ras il-Ħobs f'Għajn Sielem. Issa f'pajjiżna ż-żoni tal-għawm għall-annimali telgħu 12 li minnhom 4 huma f'Għawdex. Intant waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret f'waħda miż-żoni meqjusa bħala pet friendly, wieħed seta' jinnota li fil-waqt li persuna setet tieħu lill-annimali jgħumu f'din iż-żona xorta hija nieqsa minn bins, slielem u l-faċilitajiet neċessarji kemm għall-annimali kif ukoll għall-familji. Apparti dan jidher li għadu ma sar l-ebda testjar uffiċjali tal-kwalità tal-ilma fiż-żoni mħabbra għall-għawm tal-annimali u jirriżulta li kemm il-faċilitajiet kif ukoll it-testjar għandu jsir fil-ġranet li ġejjin. Intant Net News tkellem ukoll mal-Minority Leader fil-Kunsill ta' Marsa Skala, John Baptist Camilleri, illi għallinna li l-Kunsill tal-Lokal jinsab urtat għaliex ma ġiex ikkonsultant b'din id-deċiżjoni. U apparti dan il-Kunsill ta' Marsa Skala sar jaf bil-konferenza tal-aħbarijiet ġurnata qabel.